fl-aħbar ewlenija fil-gazzetta tal-Ħadd, il-Kulħadd kien żvelat kif fost l-applikazzjonijiet ta' żvilupp li daħlu fl-aħħar jiem għand l-awtorità tal-ippjanar kien hemm dik li se tara l-ftuħ tal-iskola medika f'Għawdex u l-bini ta' faċilitajiet ġodda bħala parti mill-proġett ta' Bartz. Wara xhur ta' ppjanar, testijiet fuq l-art u diskussjonijiet mal-istess awtorità, l-investituri kienu f'pożizzjoni li jissottomettu l-pjan tagħhom għall-approvazzjoni tal-awtorità tal-ippjanar li mingħajr tagħha issa tkun qed tevalwa. Biswit li stwar ġenerali tawdex kif nafu hillum u anke sit li l-lum jilqa fih il-pazjenti se kunem bidla siħa b-facilitajiet tal-ola level biex fawdex ikonna dak maruf bħala teaching hospital tal-ola level. Bekk, pas-pas u sit-sit, qed jieħu l-ħajja l-proġett ta' sħubija bejn il-gvern u l-privat fil-qasam tas-saħħa. Fl-aħħar jiem kien ikkonfermat kif f'San Luqa jibda x-xogħol wara l-festi ta' Santa Marija. L-applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar saret fl-istess ġimgħa li kien iffirmat f'tejn importanti ħafna b'rabta mill-investiment ta' iktar minn 200 miljun euro. Il-ftehim kien iffirmat bejn il-gvern u l-Union tal-Infermiera u l-Iqwiebel li jirrappreżentaw sezzjoni kruċjali ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Dan il-ftehim jiggarantixxi l-kundizzjonijiet ta' xogħol għall-ħaddiema ta' dawn l-isptarijiet u akkonferma li l-ħaddiema preżenti fl-isptarijiet ta' San Luqa, Kering Rek u dak ta' Għawdex se jibqgħu ħaddiema tal-gvern bl-istess kundizzjonijiet ta' xogħol skont il-ftehim kollettiv. Fost affarijiet oħra li m'jumennu l-gvern qablu li hekk kif jespandu s-servizzi f'Għawdex ikun hemm lok li l-ħaddiema Għawdexin li jaħdmu Malta jitilgħu jaħdmu Għawdex. Il-public-private partnership bejn il-gvern u Vitals Global Healthcare se jwasal għall-isptarijiet f'pajjiżna tal-ogħla livell b'standards għoljin u b'servizzi li jibqgħu b'xejn għall-pazjenti Maltin. Huwa proġett li se jdaħħal f'pajjiżna l-kunċett ta' turiżmu mediku fejn huwa smat li kull turist mediku se jkun qed jonfoq madwar 10,000 euro f'kura u servizzi oħra waqt li jkun f'pajjiżna.